Il-membri tal-gvern fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi iridu li nataw raġuni għaliex persuna se tittella tixed fil-PAC Mossalet kompli t dan il-proċess ta' skrutinju dwar il-proġett tal tal elektrogas Matulla għan fejn kella tkun diskussa il-proċedura ta' dan il-Komitat parlamentari, il-membri parlamentari laburisti insistew li l-Komitat ikun marraf bl-iskop ta' xida, partikolarment wara li l-membri parlamentari tal-Partit Nazjonalista diġa dikjaraw li rapport tal-Auditur Ġenerali dwar il-Power Station tal-Elektrogas se jkompli kun diskuss fil-laqat futuri tal-PAC il-ċermen tal-Kumitat Derin Karabot fl-imkimma l-membri nazjonalisti David Aġus u Graham Bencini insistew li l-lista ta' xida iċara bizzejet biex turif li ma' kontest il persuni se' jkunu għetjin Il-lista inizjali tiġaġi ti' prezentata l-PAC. Madan l-membri tal-Labor, partikolarment Andy Ellul u Alex Muscat, baw jinsistu li għandatina ta' spiegazzjoni minn għabela l-kulxut għal da standi vita li kien sejt lo pruling mill speaker la darba l-atteġġament ta' deputati laburisti imur kontra l-iskop tal-ħidma tal-komitat. Il-lista li ressa il-Partit Nazjonalista biex jieġdu din l-investigazzjoni imma mula minn 84 persuna, fostom il-Prim Ministru Roberta Bela, l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat, uffiċjali of tan-eksjabitiju tal-Enemalta, kif il-Ministru Klajt Karwana, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa u l-eks Avukat Ġenerali Peter Grek. Il-web tal-Grupp Parlamentari Laburista, Andy għallin naħat tal-Gvern ma kienix għettoġezzjona għal din l-lista, għal kem tħoss li għandu jkunem terminu ta' żmien għal din l-investigazzjoni minna għati in karabot għal li l-partijt nazjonalista ma jaqbilx ma proċedura għiljottina. jottina li il proċess ikun uħed serju u li jisir sew. Il-deputat nazjonalista Graham Bencini fakkar kif il partit nazjonalista diġa propona li u laqa aktar spissi tal-PAC. iżda l-membri tal-gvern opponew din il-proposta.